Fintervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista l-Prem-Ministru Lorenz Gonzi Komplej tkellem dwar dawk li għalih huma l-aspetti pożittivi tal-budget ippreżentat nhar l-erba. Fl-istess ħin iżda skont Lorenz Gonzi jekk dan il-budget ma jgħaddix ma jimpurtax. Però jekk ma jgħaddix ma jimpurtax inxogħol il-Parlament u mmorru għall-elezzjoni. Tlettim ilu l-istess Prem-Ministru kien anke qal li jekk l-istess budget ma jgħaddix ma tkunx waqgħet id-dinja. Mhix sa tkun waqgħet id-dinja. Sa morru allura jekk ma jgħaddix dal-budget immorru għall-elezzjoni f'data li niddeċidin. Fuq Radio 101 Lorenz Gonzi Komplej spekula dwar id-data tal-elezzjoni ġenerali li fi kliemu se tiġi kmieni s-sena d-dieħla. Aħna jgħaddi jew ma jgħaddix dal-budget, elezzjoni ġejja. Fl-ewwel ġimgħat, l-ewwel ftit żmien tas-sena d-dieħla 2013. Jista' jkun f'Jannar, jista' jkun f'Frar, jista' jkun meta niddeċidien. Fi spazju ta' ftizzjat il-Prem-Ministru għat-tieni darba f'jumejn reġa' ta' raġun lill-Partit Laburista meta konferma li bil-budget 2000 persuna bil-paga minima se jibdew jiġu ntaxxati. Mela jekk biż-żieda ta' doli tal-ħajja, il-minimum wage sa tiżdied għal 8434 euro, dak il-8434 euro mhux se jkunu taxxabbli. Però jekk magħhom nerġa' nirrepeti iżżid issa l-bonus u żżid il-commissions u żżid ukoll ieħor, allura iva 8500 taqbiżhom u tibda teħel it-texxa. Dan minn kien għal l-erba' ftit minuti biss wara l-budget f'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim-Ministru ċaħad li se jkun qed jiġri dan. Fl-intervista Lorenz Gonzi qal li r-riżultati li qed iġib il-gvern immexxi minnu jitkellmu waħedhom.